bit-aħmar twilt ħossok tal-ġobalanz Fl-intrata s-sib kradenza kbira msakrab il-katnanz U fuqa gwarniċ maħdum bid-debu l-iskultura U l-mara taġu fiħ tistħajjela ħirġam il-pittura Fid-dar tan-nanna Xovenir tal-kew b'modi b'dojler irrakmat U għad kbir dar it-ratti li fakruha fil-passat Ta' meta laħ u tfal, meta hi qadet parrina Meta ommi qadet bridesmaid fit-tieġ tal-kuġina Fid-dar tan-nanna Salott antik motti bil-plastik borma d-dekdek fuq in-nar Rend father clock li xili dot ossu irijiet id-dar Bozzat tal-kamin U taħtu s-sendu fond fejn isakru t-tfal imqarbin Ma laħajtem kurċifiss li bħalu ma tanċissib Meta tgħaddi minn quddiemu qis li trotlu s-salib Fid-dar tan-nanna Fil-ċina t-television żgħir minn dawk ta' bla kulur Tixxelu Dit wil ħwejjeġ ta' ġol friskatur U jisa korazon issa ħallik minn dak il-ktib Għaliex dal-waqt se jitlam ejja b'siġġu wara l-bib Fid-dar tan-nanna Salott antik motti bil-plastik bor ma' d-dektek fuq in-nar Rend father clock li xili dot ħossu irijiet id-dar U tletti tfajl Aħna ftajt tajjeb, grazzi tal-li ġej tagħmilli din il-kanzunetta vera sabiħa id-dar tan-nanna lilhom il-ġurnata naħseb daħlet fil-lista ta' kanzunetti Maltin. Ħafna u ħafna hekk naħseb kull darba li tkanta dejjem xi emozzjoni nimmaġina. Ekku, ekku, emozzjoni personali tiegħi għax jiena ktibta fuq id-dar vera tan-nanna tiegħi, imma anke rrealizzajt li emozzjoni komuni ħafna li ħafna min jisma' din il-kanzunetta jista' jirrelata magħha daqslik ikun kważi kitibha huwa xi ħossa. Għandi żewġ